Il-muniti daħlu Malta bħala flus 2400 sena ilu. Il-muniti li kienu jintużaw Malta fil-bidunet kienu tal-Grigi. Hawnhekk għandna tetradrakma li hija 4 drakmas ta' Ateni, għandna 2 drakmas ta' Korintu, dawn żgur kienu jintużaw għaw Malta. Il-kelma flus ġejja minn munita tal-Bizantini. Hija ta' xi 500 sena wara Kristu li kienet jgħidula follis, id-daqs tagħha hija follis. U l-Arab wara li rebħu lil Konstantinopli, il-muniti tagħhom ukoll sejħulhom fils u sejħulhom il-plural tagħhom filus. U meta ġewwa Malta, spiċċajna bil-kelma flus li ġejja minn din munita li għandha 1500 sena. Il-Maltin ħadu flushom mill-muniti ta' minn ħakimhom. L-ewwel munita li nħadmet Malta tmur lura s-sena 218 qabel Kristu. Għawdex kellu l-munita tiegħu daqs 50 sena qabel Kristu. Il-Konti Ruggiero, il-Normanni, il-Ġermaniżi, l-Anġevini, l-Aragoniżi u l-Kastiljani kollha ġew u ħallew il-muniti tagħhom tar-ram fid-Dajawdeb. Anke l-Grammastri tal-Ordni ta' San Ġwan ukoll kienu joħorġu l-muniti tagħhom. La Vallett x'insabruħu bla flus u xtaq jibni l-belt, għamel muniti tar-ram bħala promissory notes, ngħidulhom fiduciary coins, bil-Malti patakka hija oġġett ma jiswa xejn. Imma dan kien l-ewwel bonds, il-bonds li nafu bihom aħna llum ħanisilfek il-flus bil-pattu l-kondizzjoni li dan ħadroddhom li lura. U Vallett fil-fatt hekk għamel meta ġew il-flus lura minn re ta' Spanja, reġina tal-Ingilterra u l-Papa li nies ħallashom lura. Il-munita ma naqsitx li ssipruha fil-lingwa Maltija. Bil-Malti għandna l-għajdut li ngħidu ma jiswix Karlin, dan huwa Karlin. Karlin vera ma jiswix ħafna flus, imma fil-verità hemm flus ferm iżgħar minn Karlin, dan huwa piċċolo biex ikollok Karlin trid 60 piċċolo. Il-quċċata tad-dera tal-muniti ntlaħqet fi żmien il-Grammastru Vilena. Il-Perċimes, il-quċċata tal-muniti kienu fi żmien Vilena, illi kien fanfarun u kien bniedem sinjurun, u l-muniti tiegħu kienu artistikament l-aħjar li qatrajna. Barra minn hekk l-ammont ta' fidda li kien fihom kien ħafna aktar milli kien hemm fid-dinja dak iż-żmien. Kull munita fiha storja u l-kolletturi u dilettanti llum il-ġurnata għandhom ukoll l-organizzazzjoni tagħhom, il-Malta Numismatic Society.